Għal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għamel sew li ma ltaqax mal-investituri tal-American University of Malta. Għallu dan meta kienu mistoqsija dwar il-laqgħa li Simon Busuttil kellu mal-investitur u li kien ħassar fl-aħħar 5 minuti. Jiltaqa' mal-kap tal-Oppożizzjoni, il-kap tal-Oppożizzjoni ħassar il-laqgħa fl-aħħar 5 minuti. Taqblu mal-aġir tiegħu? Hija għażla tal-kap tal-Oppożizzjoni ma' min jiltaqa' u ma jiltaqax. Aġir li għall-MZPN lanqas ma wera nuqqas ta' professjonalità u dim investitur li lest jinvesti aktar minn 100 miljun euro fi proġett edukattiv f'pajjiżna. Tibx li kienet nuqqas ta' professjonalità tħassar laqgħa ma' investitur fl-aħħar 5 minuti. Nuqqas ta' professjonalità. L-MZPN irrepetew id-dikjarazzjoni tal-kap tagħhom, dik li l-American University of Malta mhijiex università. Għax issejħu l-università, mhijiex università. Dan minkejja li l-università se tattira aktar minn 4,000 student li se jsegwu l-istudji tagħhom f'pajjiżna. Saħansitra studji wrew li riżultat ta' dan u injazzjoni ta' 70 miljun euro fl-ekonomija, nifs ġdid għan-nofsinhar ta' Malta. Investiment li se joffri opportunitajiet ta' boros ta' studju anke għal studenti Maltin.